ċilindru żgħir mgeżwer fit-tejp li tpoġġa fuq l-adba ta' residenzja privata fi triq San Pawl f'Ħalluqa tard il-ħadd filgħaxija wasal għal sigħat ta' tensjoni kbira għal koppja ta' anzjani ta' 80 u 77 sena. L-oġġett suspettus li nstab minn wieħed minn uliet il-koppja li nserta kien se jitlaq mir-residenza tagħhom anqal suspetti ta' periklu għal ħajjithom. Operazzjoni delikata li ħadet ma' 3 sigħat mit-taqsima tal-Explosive Ordnance fih dan il-Forzi Armati, fortunatament ikkonkludiet li s-suspetti li l-oġġett seta' kien splossiv irriżultaw fin-negattiv. News segwa l-operazzjoni fuq il-post ftit wara li għal-ħabta tas-7:15 filgħaxija ġew infurmat il-pulizija bl-oġġett suspettus. Fl-operazzjoni koordinata mill-Pulizija li FM, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u s-Servizzi ta' Emerġenza mill-Isptar Mater Dei, ittieħdet l-akbar prekawzjoni bil-parti ta' triq u l-madwar jingħalqu residenzi fil-qrib jiġu evakwati. L-oġġett ġie investigat bir-reqqa u mill-qrib minn soldat li ġie mlibbes il-libsa protettiva waqt li ntuża wkoll ir-robot li jintuża f'każi simili qabel ġie aċċertat 100% li ma kien hemm l-ebda periklu. Is-sitwazzjoni ritornat lura għan-normal wara l-11 ta' bil-lejl waqt li l-koppja ta' anzjani ġiet assistita l-ħin kollu fuq il-post tul il-proċess.